Kunsilliera u kandidati tal-Partit Laburista qed jappoġġjaw lill-komunità ta' Santa Margherita ġewwa l-Mosta. Dan fl-oġġezzjoni għal permess ta' żvilupp fuq art biswit il-Kappella ta' Santa Margherita. Żvilupp li skont proposta quddiem l-awtorità tal-ippjanar għandu jwassal għal ċentru tal-komunità ta' 3 sulari u nofs. Uħud mit-3500 resident li jgħixu fiż-żona il-ħadd filgħodu inġabru u semmaw leħinhom li ma ħaqhomx li jinfgaw u jiċċaħdu minn dan l-uniku pulmun fil-komunità tagħhom. Kif ġi propost sa jkollha clinics u uffiċini u l-affarijiet li kollha diġà hawn maż-żona. Kollha m'għandniex bżonnhom, kollha madwar 300 metru ssib l-affarijiet kollha li sa jsiru. Sa di tkun ħajtellifna milli nistgħu nipparkjaw, ħajintilfu hawnhekk madwar 25 post ta' karozzi li daw issa jibdew ikollhom jipparkjaw quddiem fit-triqat l-oħra u jkomplu joħolqu problemi għal residenti u ħajnaħħulna l-unika pulmun li għandna f'din iż-żona ta' Santa Margherita. Residenti fuq il-post spjegaw li lura fl-2006 l-eks Ministru Nazzjonalista George Pulicino tal-art tal-pjazza lura lis-sidien. Qatt li fetaħ il-bibien beraħ biex fl-2015 tinħareġ din il-proposta għal binja ta' 3 sulari u nofs. Din hija t-tieni darba li dawn ir-residenti qed jitolbu lill-Gvern tal-Ġurnata biex jespropria din l-art u tibqa' spazju miftuħ għal kulħadd. Hawnhekk hawn il-Kappella ta' Santa Margherita u madwarha hemm anke kanali tar-roti, jiġifieri xi ħaġa storika. Fil-fatt, suppost dawn li ta' warajna hawnhekk huma green area, jiġifieri li suppost ma jistgħux jintmessu minħabba anke dan il-valur. Fil-fatt waħda mir-raġunijiet li m'għandniex ċentru komunitarju kif semmejt qabel hija din għaliex meta kien speċi issemma art tal-Knisja li hija viċina hawnhekk ma setax joħroġ permess minħabba fek. Il-karba ta' residenti għandha l-appoġġ tal-kandidati u l-kunsilliera tal-Partit Laburista.